Għadini ġonek u ma nifu ġen pero, nizemaw l-istajer u daqsek u kolħat imur jorqod bli għandu. Għetintukom l-opportunità li jek tridu b'mod liberu għall-axor, intu għall-axor intu b'tatu rigal biex tamlu l-ħajja. Ta' dawn n-nisa ħjaru għaw il-Father Christmas għonek u għara kull persuna għetna tuħ hemper jew aktar minn hemper wieħed biex imur l-ura biex il-persuna li kun ġiji rappresenta dak il-post imur l-ura lejn n-nistiju jgħidilom il-Maltin semaw l-istoria ta'kom fuq il-television, fuq dan il-program u għalu rridu li dal-milit namlu l-om aħjar. U allura nirringrazzawkom tal-qed taraw il-programm u tal-li għawmejn qed jagħti d-donazzjoni. Ħan nersaq lejhom, nista' nersaq lejn il-Greenfields, mela. Intom ukoll ħan nista' niġi bejnietkom. Minniex kont qed nismagħkom fuq programm tat-television. U bdejt ngħid Alla jbierek kemm għamlu affarijiet dawn. Intom bdejtu l-folk Malta ma kontx nafu. Stajt nassumija ma kif bdejtu tirrakkonta. Għax inti għadek żgħir forsi ma kontx tafu. Imma meta tkun żgħir, il-problema ta' meta tkun żgħir li dak li ssib lest tieħdu for granted. Vera. Irrid ikun hemm xi ħadd li jfakkrek kemm kienet diffiċli li waslu u mhix vera klixejt insema mekk jew. Fil-fatt, kif qed tgħid int, kien diġà iż-żmien li madwar id-dinja kollha beda jkun popolari l-mużika folk, imma Malta somehow konna għadna daqsxejn lura, l-uniku folk li kien hawn kien lana. U jiena bdejt ngħid, imma jekk barra ikkantaw dwar ferrovija li waqgħet jew li nqalbet. U aħna Malta kellna ferrovija, allura x'ma nkantawx dwarha. Jekk barra jkantaw dwar xi ħadd li mar b'xi żiemel tat-tiġrija jew whatever, aħna għandna l-karozzina x'ma nkantaw. U bdejt, għat, għan niprovaw. U provajna, sibt daċxej awturi tajbin u koll, u ġaltom jikbu li kanzunetti bħal Kilin, bħal George Stephens, kitib li il-vapur tal-art, u jien għamiltilhom il-mużika u bdejna nintroduċu għan fuq il-televizjoni, għax dak iż-żmien konna bdejna Folkmas, u mill-Folkmas spiċċajna television, vor diri, għallura mbagħad once li tħall television għad tissa ċans. U għabdiet, dit t-noġu. Għal nistaqsik mistoqsija wahda, għabel ma tibdew tkantaw. Għal imbati għalli koċi nis nifnasu mili preferu jizamaw li l-kom mill-lili. Min, kemm il-darba kantajtu għa il-karotzin u l-vapur tal-art? Kemm il-u? Ara, ma najdlek kemm il-darba, kħu kellek it-tina 5 euro kull darba bizzejja. La sigura jett t-xembe ximkin barra minn ma. Ila mis 73 il-karotzin. Imma il-mistoqsija di, għartkom ma xbajtux tkantaw għu id-do. Insomma. Għalla ħares najdlek l-istorja taħħa, dik kienet kanzunetta li ktib tal-festival, għal-ġo festival tal-folk, kelli erba kanzunetti, u jena t-tila inkantaw il-karotzin għax nirbħu zgur il-festival għax tal-widna. Għart li għas tektik, bimma rriċ inkanta xielek il-karotzin, għax ma toġobnix, dik kienet l-ideja ta' Karmi. U mbattajnija l-Toni Kamilleri, ġittini, tlet kanzunetti l-oħra, kolla rebħu xi ħaġa, u aħna bli għazinna aħna x'kien fiha ħafna xogħol, jew ma femuhiex, imma ma ħadna xejn biha vor diri. U ħadmet il-karozzin. U baqgħet magħkom. Ekku, ħadd kantawha? Le. All right, illum il-milied. Mela sinjuri għalikom il-Greenfields. Grazzi ħafna. Jisima barra rih xi saffar. Ix-xita ġab titqattar. Għax waslu qrib iż-żminijiet, tal-milied. Illum se jkollna nibqgħu ġewwa, asħana mkezza sewwa, nibdew narmgħu l-affarijiet, tal-milied. Il-pasturi bil-kwiet reqdin. Illum sena da' żmien jistennew, noħorġuhom minn fejn qegħdin. Biex il-preseppju jimlew, ħallih ileħ fil-vojt il-bera, bid-dawl isħab jinfera, ejjew ħan għannu żewġ għanijiet, tal-milied. Zejn s-siġra bil-fanali, un keżru ir-rigali, noqogħdu naħmu l-kejkijiet, tal-milied. Il-pasturi bil-kwiet reqdin, ilhom sena da żmien jistennew, noħorġuhom minn fejn qegħdin. Preseppju jimlew, ximporta jekk un grieg
galata tihraj il mal tempata ma un shejna hjar mizminit talmilit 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 Pasturi bil-kwit redi Ilon sena da zmin istennew Nohor juwam min fejn edi Bix il-presep ju jimlew Ximporta jek ungri galata Tiħrax il-mal tempata Ma un xejna hjar mizminijit Tal-milit, tal-milit Tal-milit, ma un xejna hjar mizminijit Tal-milit, tal-milit, tal-milit Grazie ħafna, grazie ħafna il-Greenfields ħatkunu maħna